L-avvenimenti riċenti li seħħu fil-Ġappun għandhom iservu ta' tagħlima u eżempju ta' prinċipju għall-gvern Malti lezzjoni ta' kontabilta politika. Dan intqal fl-editorjal tal-ġurnal The Malt Independent wara li l-Ministru tal-Agrikoltura Taku Eto irriżenja kif waqt li l-Ġappuniżi taħabtu wiċċhom ma' prezzijiet għoljin l-issa ex-Ministru Ġappuniż saħaq illi hu qatt ma kienx tara Russ. Fatt il wera li m'għandux idea xi jħoss il-polz tal-poplu f'pajjiżu. L-editur saħaq li din l-imġiba hija kontrastanti ma' dak li seħħ Malta fejn hawn numru kbir ta' każijiet illi ministri jispiċċaw involuti fihom serjament. Fil-fatt, ministri bħal Byron Camilleri, Clint Camilleri u Ian Borch ħabtu wiċċhom ma' kritika qawwija qudiem nuqqas ta' governanza tajba bil-Prim Ministru Roberta Bela jibqa' joħroġhom u għalihom saħansitra maċċettax ir-riżenja tal-Ministru Byron Camilleri. Fl-editorjal jintqal kif dak li seħħ fil-Ġappun għall-kuntrarju ta' li aħna mdorrina li Malta jaqajjem id-domanda ta' meta ministru għandu jirriżenja. L-editur insista li meta dawn jevitaw għal kollox li jkunu kontabili ta' emilhom mhux biss ikunu qed inaqru mill-fiduċja tal-poplu, iżda ikunu qed jimminaw l-istituzzjonijiet u d-demokrazija. Wasosna li l-messaġġ li jasal f'Malta huwa wieħed ċar illi l-interessi tal-partiti politiċi jiġu qabel ir-responsabiltajiet governattivi u eżekuttivi mistennija minn kabinett u Prim Ministru. L-editur jinsisti illi l-kontabilta mhux teatru, imija dwar ministri li jerfgħu responsabilità nuqqasijiet tagħhom u li jaċċettawha, ċoe jirriżenjaw. Riżenja minn nfisha hija qatt ta' rispett fil-konfront tan-normi demokratiċi u tal-poplu illi qed jirrappreżentaw dawn il-ministri. Dan għaliex il-kontabilta mhux buzzword imma l-pedament tad-demokrazija illi l-mexxejja jridu jagħmlu minn kollox biex jiddefenduha u mhux moħħhom biss fil-poter it-tgawdija tagħhom personali u l-voti.